Il-kliem tal-keliem għall-finanzi nazzjonalista Adrian Delija lil barranin huma ta' tkexkix ġab l-istmerija ta' bosta f'pajjiżna fosthom l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Immissa mal-kritika ta' vuċijiet progressivi ingħaqad ukoll l-establishment nazzjonalista. Fil-fatt in-nies li għamlu parti minn dan l-establishment jidhru nkwetati mill-fatt li l-eks kap nazzjonalista jidher li qed jingħata wisq attenzjoni fil-medja u bekk qed ineħħi l-spotlight minn fuq il-mażul tagħhom Alex Borch. Fil-waqt li Delija qiegħed jidher fil-medja b'mod frekwenti jiddibatti l-politika estremista tiegħu, Alex Borch qed jingħata l-ġenb għax ħlief għall-photoshoots mhux qed imur. Kien għalhekk ukoll li din il-ġimgħa dawk qrib Borch ikkonvinċewh biex jiltaqa' ma' Edwin Vassallo u jsejjaħ għar-riżenja ta' Ministru ħalli bekk jingħata ftit attenzjoni fil-gazzetti. Fl-istess ħin ittieħdet id-deċiżjoni fid-Dar Ċentrali li anke opinjonisti tal-establishment jibdew kampanja minn taħt kontra Delija ħalli jċekknu l-profil tiegħu fost in-nazzjonalisti. Eżempju ta' dan kienet kitba ta' Ranier F'Sadni fi Times of Malta fejn sostna li l-argumenti ta' Delija fuq l-overpopulation huma ħżiena. F'Sadni sostna li fir-realtà li hemm bżonn huwa li jekk il-popolazzjoni qed tikber għandu jiżdied l-investiment ħalli l-poplu jibqa' servut tajjeb. L-opinjonista fiċ-ċentru tal-fazzjoni meqjusa liberali tal-oppożizzjoni qabel id-densità ta' Malta ma' dik ta' Singapore li hija d-doppju ta' pajjiżna kif ukoll dik ta' Monaco li hija kważi 10 darbit aktar. F'Sadni wissa li jekk kellna nkeċċu l-barranin l-ekonomija tagħna tieħu daqqa enormi u n-nies ikunu f'qagħda fermara x'jaffaċċjaw prospetti ekonomiċi ħżiena. Imbagħad f'dik li tista' titqies botta għal Delija, l-opinjonista tkellem kontra l-politiċi li użaw ir-retorika razzista mhux għax jemmnu fiha imma xiridu jiksbu l-poter.